U fl-istudio żmana nilqa l-Segretarju Parlamentari Dr. Ian Borch. Lejla tajba, grazzi tal-li sibt il-ħin illi tiġi waqt dan il-bulettin tal-aħbarijiet. Dr. Borch, kienet ir-reazzjoni tiegħek malli rajt dan ir-rapport illi jgħid li inti mxejt skont il-liġi? Ovvjament, sodisfatt għalkemm xejn ġdid mod partikolari għaliex kif għadt fl-aħħar ġimgħat jiena kont seren għaliex naf x'għamilt u naf x'm'għamiltx. Jiġifieri bażikament għamilt bħal ħafna żgħażagħ illi xtieq ikolli l-proprjetà tiegħi, xtrajta ħadd is-self mill-bank, applikajt għal permess tal-MEPA u ngħata skont il-policies anke skont il-permessi li hemm f'dik iż-żona. U b'sodisfazzjon nilqa issa il-rapport tal-Kummissjoni Permanenti kontra Korruzzjoni illi qiegħda tajt illi la kien hemm korruzzjoni wis anqas tentattiv għaliex anke minn dak illi jirriżulta mill-provi u mix-xhieda. Ovvjament ma kienux żminijiet faċli għaliex mhuwiex ta' pjaċir illi inti tisma' b'allegazzjonijiet bħal dawk. Jiena għażilt illi nżomm il-kalma, fis-silenzju, nkompli naħdem fir-responsabbiltajiet ministerjali tiegħi u issa nħares il-qudiem sabiex aktar u aktar nimpenja ruħi ħalli nkompli nkun ta' servizz f'dan il-gvern. Nawguralek il-kumplament tal-ħidma it-tajba, grazzi tal-li inaqat magħna għal dan is-servizz ta' aħbarijiet.